L-Awtorità Maltija għall-Komunikazzjoni għandha semm importanti biex tinżamm is-sigurtà fuq id-dgħajjes reġistrattiv f'Malta li jintużaw għad-divertiment. Kull dgħajsa irid ikollha radju li jintuża għal fini ta' sigurtà f'każ ta' emerġenza meta jiġu biex jikkomunikaw mal-entitajiet ta' tiftix u salvataġġ. Xogħol l-Awtorità tal-Komunikazzjoni hu li tagħmel spezzjonijiet u tara li l-apparat jaħdem. News iltaqa' ma' Aħjar, speċjalista tekniku fl-Awtorità, waqt waħda mill-ispezzjonijiet li jagħmel fuq ir-radju tad-dgħajsa. Breqqa li ma bħala beda jeżamina l-apparat. Jieħdu id-dettalji kollha tal-apparat li jikkonċerna lilna, jiġifieri il-modelli u serial numbers. Wara l-apparat jiġi ttestjat u ċċekkjat, ovvjament b'test equipment adekwat li għandna aħna għal dawn l-ispezzjonijiet. Naraw illi l-apparat ikun konformi kemm min-naħa teknika u kemm min-naħa regolatorja. Importanti ħafna niċċekkjaw il-frekwenzi li bihom jopera l-apparat, naraw li huwa skont il-pjan nazzjonali tal-frekwenzi. U ħaġa importanti oħra fejn tidħol is-sigurtà niċċekkjaw hemm ċertu apparati li jieħu ċertu programming jiġi programmat b'numri li jingħataw min-naħa ta' Transport Malta, niċċekkjaw li dawk qed jiġu programmati tajbin. F'każ li tinstab xi ħaġa mhux floka, xogħol l-Awtorità hu li tibqa' segwi l-każ mill-qrib. Mela bażikament il-miżuri huma s-sejt id-dgħajsa jingħata żmien stipulat fejn tuħ ċans ovvjament jirranġa u jirregola l-affarijiet li aħna ma nkunux sibnihom skont ir-regolamenti lokali. F'każ li l-apparat ma jkunx jista' jiġi irranġat, l-sitwazzjoni ġifieri tibqa' ma tiġix adekwata, l-apparat ma jkunx jista' jiġi installat u użat abbord, normalment imbagħad is-sit jobtija li jbiddel l-apparat għal wieħed konformi. Biex isiru dawn l-ispezzjonijiet, l-Awtorità Maltija tal-Komunikazzjoni tikkoordina ma' Transport Malta biex kull dgħajsa bir-reġistrazzjoni Maltija tiġi eżaminata. Issir koordinazzjoni normalment ma' Transport Malta, mal-Emergency Shipping Directorate, normalment inġivu direzzjoni minn għandhom. Jew inkella hemm każi oħrajn li l-aġent tad-dgħajsa partikolari ċemplina direttament hu. Bażikament imbagħad issir l-ispezzjoni minn hemmhekk. Kassar jispjega kif għalkemm hawn min ma jieħu gost xejn bl-ispezzjonijiet dawn huma bżonn jużi biex meta tiġi f'xi saram bejn sema u ilma ikollok dak l-apparat li bih tista' titlob l-għajnuna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.